Ftit xhur biss wara li tħabbar proġett li se jibdel l-eks impjant ta' Sant'Antnin Futilajn fi spazju kbir aħdar biex jitkawda mill-familji, il-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Wayserv, Richard Bilokka, taw dettalji dwar ix-xogħol estensiv li għaddej bħalissa. Dan il-park qed jinħoloq b'investiment totali ta' 37 miljun euro li 4 miljuni minnhom se jmorru għal din il-fażi inizjali. Bħalissa d-dejt ħaffir għal parkeġġ ta' 3 solari taħt l-art li jilqa' fih ukoll faċilitajiet ta' park and ride. Qed isiru aktar xogħlijiet ta' skavar għall-għadira ta' 4200 metru kwadru li se tkun l-attrazzjoni ewlenija f'dan il-park il-ġdid. Bdew ukoll il-bini ta' 3 ġibjuni maħsuba biex jiġbru l-ilma tax-xita kif ukoll fuq il-ħajt li se jkun qed idawwar il-park. Kif seta' jsegwi One News fuq il-post, ix-xogħlijiet mexjin b'mod kostanti u b'ritmu tajjeb. Appena din il-fażi titlesta, ix-xogħlijiet duru fuq il-landscaping, it-tħawil ta' siġar maturi u tlestija ta' xogħlijiet fuq l-għadira artifiċjali, inkluż it-twaħħil ta' sistema ta' filtrazzjoni tal-ilma. Il-Kap Eżekuttiv ta' Wayserv innota l-progress li għaddej biex dan il-post ikun wieħed mill-aktar spazji ħodor, attrajenti, edukattivi u sostenibbli fil-pajjiż. Hawnhekk mill-aħħar li ltqajna ftit ta' xurilu bdew ix-xogħlijiet mixjin b'mod tajjeb ħafna, daqsxejn aħjar minn dak pjanat, bdew jinbnew retention walls u bdiet anke titħaffer il-vaska. Hawnhekk ser ikollna park ambjentali ta' skala nazzjonali biex ikun jitgawda minn Malta kollha, ħajkun hawn anke faċilitajiet edukattivi biex it-tfal ikunu jistgħu jitalmu dwar ambjent naturali ġo dak l-istess ambjent, jiġifieri mhux biss ġo l-klassi tal-iskola manka f'ambjent diżinjat apposta lek. Il-Ministru Dalli qalet li dan il-proġett mhux biss se jibdel l-impjant tal-iskart iżda se joħloq ukoll ambjent aħjar u aktar ekoloġiku għall-familji, it-tfal u l-komunità in ġenerali. Dan il-proġett huwa parti mill-impenn tagħna li noħolqu ħafna iktar parks u ġonna f'pajjiżna, però iktar minn hekk ukoll li postijiet li jew kienu mitluqa jew kienu konkreti jew kienu industrijali jew bħal dal-każ, postijiet li sa ftit ilu kienu jirċievu fihom l-iskart. Illum il-ġurnata rridu nibdluhom f'postijiet ħodor ambjentali fejn in-nies jistgħu jiġu igawdu ħin ta' kwalità. Preżenti fuq il-post kien hemm uffiċjali ta' Wayserv responsabbli mill-proġett flimkien mas-sindku ta' Witilajn Mario Kalleja.